aħjar bl-abtit, inkella bit-tabib. Nina kienet ħobti kull ħafna l-ħelu, u irħila titfa' f'żaqqa kull tip ta' ħelu li jeżisti. L-aktar tip ta' ħelu li kien joġobha huwa l-ġelat, speċjalment dak magħmul bil-għasel, li bħal ħafna naħa l-oħra vera kienet ħobb. Is-sajf kienet tistennih bil-ħerqa, mhux biex imorru biss għall-baħar jomu, iżda minħabba li setgħet terġa' tieħu l-ġelat li kienet tant ħobb. Ta' kull filgħaxija, Nina flimkien mal-mama u l-papa kien joħorġu għall-passiġġata ma' xatt il-baħar sabiex jiffriskaw ftit u jittaffu ftit misħana. L-aktar li kienet tieħu gost Nina kien meta jaslu sal-gabbana tal-ġelati. Malli tilmħu, arat mur tiġri sabiex tixtri l-ikbar ġelat li seta tissib. Tal-gabbana kien drali Nina u kien jimlila tazza sħiħa bil-ġelat tal-għasel u wara jitfala ftit karawet fuq. Il-mama u l-papa kienu jieħdu ġelat huma wkoll u flimkien kienu jmorru jpoġġu fuq bank sabiex jieħduh għall-kwiet. Kemm kienet tieħu gost Nina tilaq il-ġelat tal-għasel hija u tħares lejn il-baħar. Darba waħda, Nina kienet qiegħda tilgħab il-bandli ma' tfal oħra. Filwaqt li l-mama kienet qiegħda tgħid kelma mal-ġenituri l-oħra ta' tfal. Nina telet fuq iż-żurżieqa u niżlet l-isfel għal darba tnejn bil-kemm ta' tiċċans l-oħrajn jużawha. Fejn minnhom semet il-vant tal-ġelat ġej bil-melodija tradizzjonali tiegħu u minnu fih Nina telqet kollox u marret tiġri ħdejn il-mama sabiex tixtrilha ġelat. Bħala għamlu sħaba l-oħra li kienu qegħdin jilagħbu magħha. Iżda l-mama ma ridtx tixtri ġelat lil Nina u qaltilha li wara li kienet qed titħabat u tiġri ma kienx tajjeb li tieħu xi ħaġa kiesħa għax se tittimrat. Aħjar bl-abtit, inkella bit-tabib. Nina, id-dispjaċuta, poġġiet ħdejn omma, waqt li baqgħet ħares lejn sħaba l-oħra illi marru jieħdu l-ġelat. L-għada, Nina ġiet lura mill-iskola u malli l-mama staqsita kif marret il-ġurnata, hija qaltilha li kien hemm erba' minn sħaba li ma kinux marru l-iskola minħabba li kienu ma jifilħux. Tajt kemm qaltilha grazzi lil mama li ma ħallitix tieħu l-ġelat il-ġurnata ta' qabel għax jaf kienet timrat bħalhom hi wkoll. Kellha raġun il-mama li aħjar bl-abtit inkella bit-tabib. Tifsira. Aħjar wieħed jagħmel ftit sagrifiċċju meta jkun hemm bżonn, milli sabiex jaqta' l-abtit li jkollu jispiċċa jimrat u jdum ħafna aktar biex ifiq.